Dan huwa Sem. Twilet il-ħadd ta' 10 ta' Awwissu sab jistennewh lill-ommu Abigail u l-missieru Marvin kif ukoll il-ħuh Ben. Iżuruh ta' spiss m'hemmx biss il-qraba li tant ikunu kburin b'wild ġdid fil-familja. Iżda hemm ukoll il-qwiebel li miegħu qed jagħmlu xogħol importanti ħafna. Permezz tal-MMDNA il-qwiebel ilhom jagħtu għajnuna bl-aħlas lill-ommijiet il-ġodda. Iżda l-Gvern irrid itejjeb dan is-servizz. Għalhekk minn April ta' din is-sena l-ommijiet il-ġodda ingħataw l-għażla li jkollhom ukoll għajnuna ta' Discharge Liaison Midwives. Dawn ingħataw taħriġ speċjalizzat u jiddedikaw aktar ħin għand il-familji. Dan kollu kien possibbli grazzi għal proġett kofinanzjat mill-fondi Ewropej u mill-Gvern Malti. Il-familja ta' Sem f'Ħażabbar qed tuża dan is-servizz u l-ġimgħa filgħodu żarhom ukoll is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern. Il-qwiebel fissru kif permezz ta' dan il-proġett irċevew taħriġ anke barra minn Malta u nxtara apparat illi permezz tiegħu jistgħu jindunaw jekk it-tarbija għandix ċans akbar illi toħroġ is-suffejra jew li jkollha problemi fil-qalb. Trezen Howland inkarigata mis-servizz il-ġdid fisret kif minn meta beda jingħata f'April li għadda sar popolari ferm mal-ġenituri l-ġodda. Kien hemm minn meta bdejna kellna 1422 u rrifjutaw is-servizz 21. U kien hemm minnhom min irrifjuta mhux għax ma rridx, imma ovvjament jekk irid iħallas biex joqgħod l-isptar għax ikunu foreigners irid iħallas għas-servizz. Il-benefiċċji tas-servizz il-ġdid huma ħafna. Sem tkellmet dwar uħud minnhom. Għandek l-istess midwife kemm jista' jkun qed tgħinek u tiffollowjak, jiġifieri mhux xi ħadd differenti kull darba allura jita fil-background tiegħek. U jekk ikollok mistoqsijiet anke affarijiet personali, tista' ssaqsihom la meta tkun f'dak il-ħin speċjali jkollha dedikata lik. U l-ħin mhux qasir, għandha ġifieri l-ewwel visit anke sasiha. U jekk tkun ikollok bżonn the second and third time tiġi wkoll, ġifieri għandek half an hour u half an hour oħra ġifieri suppost kull ma jkollok bżonn taf kif se tgħinek. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli joffri dan is-servizz imtejjeb lill-familji. Huwa qal li grazzi għal dan il-proġett l-ommijiet qed jingħataw servizz aħjar mhux biss mill-isptar iżda anke fil-komunità.